Ġivarat il-Kors Award in Leading a Family Business b'diversi lezzjonijiet u taħriġ bilan li n-negozju tal-familja jiżviluppaw soluzzjonijiet konkreti għal problemi li jistgħu jaffaċċjaw fin-negozju tagħhom. Dan qed isir b'kollaborazzjoni mal-Uffiċċju tan-Negozji tal-Familja u EMCS Academy u l-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija. Dan il-kors huwa akkreditat mill-Malta Further and Higher Education Authority f'livell ta' MQF jew EQF 5 bi 3 CTS. Waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Kamra tal-Kummerċ, il-Ministru responsabbli mill-Intrapriża Mirjam Dalli sostniet li meta negozju tal-familja jimxi minn ġenerazzjoni għall-oħra il-ħiliet meħtieġa jgħinu biex din it-tranzizzjoni issir b'suċċess. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Chris Vassallo Cesareo qal li n-negozji tal-familja ilhom għal żmien twil il-pedament tal-ekonomiji madwar id-dinja u għandhom elementi uniċi ta' tradizzjoni, valuri u reżiljenza li jiddistingwuhom minn intrapriżi oħra. Min-naħa tiegħu direttur tal-EMCS Academy Ramon Muscat spjega kif dan il-kors għandu ċans li joffri l-imprendituri għarfien, ħiliet u l-kompetenza neċessarja biex kunu jistgħu jmexxu n-negozju tal-familja fil-waqt li jkunu strateġiċi fil-ħsib tagħhom. Intam Dr. Joseph Gerada, regolatur tal-Uffiċċju tan-Negozji tal-Familja, qal li dan huwa tragward importanti b'korsijiet maħsuba biex jipprovdu t-taħriġ neċessarju li jwassal lill-familji għal aktar suċċess fin-negozju tagħhom. Dan il-kors huwa mistenni li jibda f'Novembru tal-2023 u jibqa' għaddej sa April 2024.